Il-Milied ta' din is-sena jista' jtihom ftit ħlewwa wara l-morr li daqu. Din is-sena 2337 tifel u tifla jinsabu b'xewqa li titwettaq il-ħolma tagħhom għal dan il-Milied. Dan hekk kif ġiet imnedija d-disa edizzjoni tal-kampanja Children's Dreams li permezz tagħha bosta jistgħu jaqtaw ix-xewqa u l-ħolm tagħhom. Din l-inizjattiva għal darb'oħra qed issir mill-Fondazzjoni għas-Servizzi ta' Ħarsien Soċjali, l-FSWS, fiħdan il-Ministeru għas-Solidarjetà u l-Ġustizzja Soċjali, il-Familja u d-Drittijiet tat-Tfal. Preżenti għal din it-tnedija kien hemm il-Ministru fejn qal kif ta' kull sena l-popolarità ta' din il-kampanja dejjem qed tikber, fejn din hi xhieda ta' kemm il-poplu Malti u Għawdxi huwa solidali u dejjem lest biex jgħin. Kull tifel u tifla ikollhom ħolma, kull wieħed minna jkollna ħolma. Għandna dover ngħid jien li dak il-ħolm naraw kif jitwettaq f'realtà. Id-Direttur tal-Kura Alternattiva tfal u żgħażagħ Remenda Grek spjegat kif l-FSWS tgħin eluf ta' tfal fejn tidentifika każijiet partikolari li jkollhom bżonn l-għajnuna neċessarja. Ġew identifikati 2337 tifel u tifla li kollha kemm huma għandhom il-ħolma partikolari tagħhom. Kull min jixtieq jagħmel differenza fil-ħajja ta' wieħed minn dawn it-tfal jista' billi jidħol fuq is-sit childrensdreams.org.